Għal darbohra l-gvern ta' Robert Sabela tinħeba wara l-pinna ta' Chief of Staff Mark Malija biex jipprova jikkonvinċi lill-poplu Malti Wawċi li riformi tal-impjanar huma fl-aqwa interess taċ-ċittadini u se jdaħlu dak li Malija sejħilhom standards. Mark Malija li jingħata diversi impjegi għoljin mill-gvern f'dawn l-aħħar snin għażel li jikteb artiklu fit-Times of Malta biex jipprova jgiddeb dak li qed jgħidu b'saħħa l-NGOs ambjentali, il-Kamra tal-Avukati, diversi professjonisti oħra u kif ukoll il-Partit Nazzjonalista. F'dan l-artiklu Malija ftaħar mhux ftit li se ssir konsultazzjoni miftuħa u li fiha skontu kulħadd se jkun jista' jsemma leħnu meta fil-verità il-Prim Ministru Robert Sabella l-ewwel kien preżenta dawn ir-riformi fil-Parlament u wara kellu jċedi għal pressjoni pubblika. Barra minn hekk fl-aħħar jimder biċ-ċar li Sabella fil-fatt lest li jibqa' dejb dawn l-abbozzi u ma jridx jirtira l-liġi. Fl-istess artiklu, Mark Malija refera għal fatt li dawn l-abbozzi ġabu magħhom varjetà ta' reazzjonijiet differenti, meta fil-fatt jum wara liħor aktar persuni qed joħorġu kontra dawn l-istess proposti. U hemm kritika lejn il-mod kif saru saħansitra anka mill-eks Prim Ministru Joseph Muscat u minn diversi esponenti tal-Labor. Mark Malija fil-kitba tiegħu semma wkoll il-famuż Working Committee li qed imexxi fejn sqal li l-irwol tiegħu u li josserva dan il-proċess. Li naqas li jsemmi Malija huwa li dan il-grupp ukoll ħoloq diskwit fih dan il-Partit Laburista. Dan hekk kif id-deputat Edward Zammit-Lewis qal li bla dubju ta' xejn ma jaqbilx mal-kompożizzjoni tiegħu u li minkellu l-karattru politiku li jitkellem u jieħu interess dejjem għal ġid komuni tħalla barra. Bil-membru parlamentari Katja De Giovanni tindika li ma tafdax li l-membri kollha ta' dan il-grupp